mi spera li amel tu na attività fisica ma fit kizza xina għandrana kull jum ukoll edin najdulkom intkom li din taraw it-tfal biex tagħmlu naqra eżerċizzju magħna wkoll fuq Fit Kids, però issa naqra edukattivi. U din il-ġimgħa għandna l-iskola tal-Stella Maris li qegħdin jilagħbu kontra St. Augustine u l-punti qegħdin viċin ħafna x'fil-fatt għandna l-Stella Maris li għandhom 24 punt u għandna l-St. Augustine li għandhom 22 punt. Però llum issa għandna logħba dwar ix-xjenza, storja u ġeografija fejn hemm 16 punt li tista' tintreba', jiġifieri l-affarijiet jistgħu vera jinbidlu. Qabel ma niltaqa' ma' l-istudenti tagħna li għandna llum, ħanurikom naqra x'tistgħu tefgħu. It-timijiet li jiklassifikaw fl-ewwel, it-tieni u t-tielet post f'edukattivi ser jingħataw trofew kull wieħed Gentleman Motilinna mingħand Sports Experience. Apparti minn hekk, it-tim rebieħ ser jingħata vouchers għall-valur ta' 750 euro li jistgħu jissarfu mingħand BDL Books. Sport Watch kull wieħed għall-valur ta' 130 euro għal kull student rebieħ mingħand Garmin Malta. Sessjoni ta' eżerċizzju li tinkludi t-tim sħiħ mingħand The Warehouse Fitness Studio u bosta rigali oħra li ser jiġu mħabbra fil-ġimgħat li ġejjin. Kull student li ħassem f'din l-edizzjoni ta' edukattivi ser jingħata wkoll medalja bħala tifkira Gentleman Motilinna mingħand Sports Experience. U fuq din in-naħa reġaq ħana jdajjien isme stess biex isem rajtu ismek għandna lil David. Proset David, erġaj ġejt. Ejja, erġaj ġejt. E tu pjaċir. Namillek bela te. Mela, għandna lil David, għandna lil Andre. Andre tilak ma nattini darba wkoll. U Matthew. Matthew, right, Matt. Nimmu l-favorit tijak? Storja, ġeografija, jew xjenza? Storja. U inti? Xjenza. Xjenza? Xjenza u koll. Ġifieri għandna bżonn xaħti ħora għal xaħti ġeografija. Mela ġeografija għandna bżonn xaħat, eh? Moħħom hemm. U fuq din naħa għandna lil Jake. Jakob. Paul. Proset, intkom ukoll hekk kulħadd għandu il- il-topic tiegħu, jew inti Jake, xi jogħġbok l-iktar? Ġeografija. Ġeografija wkoll, proset. Xjenza. Xjenza? Storja. Tara x'għamlu daw, eh? Rajt, tu Stella Maris Boys, x'għamlu daw? Wieħed minn wieħed, mela, ħanurikom x'ha jiġri. Mela, bażikament ta' jiġri di hija multiple choice, għandkom A, B, C, għandkom 10 sekondi, li ma taħsbu li domanda tajba tafsu A, B, Luċe. Lesti? Mela, nibdew bl-ewwel waħda. U tistgħu taraw id-domanda fuq l-iscreens. Fuq li ma saf il-kontinenti A, il-qalba ta' barra, B, il-qalba ta' ġewwa, jew C, il-qoxra ta' dinja. Mela, għandkom 10 sekondi hemmhekk. U tistgħu tafsuli A, B, jew C. Mela, u tnejn għafastu litra C u ħanaraw il-risposta tajba li hija proset fuq il-qoxra tad-dinja proset lilkom it-tnejn. Dejna tajjeb. It-tieni domanda u naqra storja. Tajjeb. Insibu bosta tempji f'Malta. Liema minn dawn it-tempji jinsab għawdex? A. Ta' ħaġrat. B. Il-ġgantija. C. Ħaġar qim. Liema minn dawk jinsab għawdex u ħanaraw. Għafastu it-tnejn li intkom jidher li għamiltu d-deċiżjoni tagħkom. Għafastu litra. Ħanaraw. Mela, tnejn li intkom għafastu litra B u ħanaraw jekk hi xi risposta tajba. U fil-fatt proset iġgantija dawn huma tempji mega li tiċi li ilhom magħna żmien twil sa 3600 sena qabel Kristu. Mortu ġgantija fuq kollox. Mortux. Jiena meta mmur hemm ma nafx intkom, ma l-iktar ħaġa li nistaġeb Nibda nibda na dawk il-ġebel gbar u najt ma daw kif? Ġarrewhom. Mhux, hekk nibda najt. Imma. Tlaqna. Impjant tat-tisfija tad-dranaġġ u post fejn jitnadda fid-dranaġġ, post fejn jintrema id-dranaġġ jew post fejn jiġbru id-dranaġġ. A, B, jew C. X'taħsbu? Għandna 5 sekondi, guys. 4, 3, afsu, afsu. Ok, u ħana raw fil-fatt Stella Maris intkom għafastu A u St. Augustine intkom għafastu mill-li nistanara la
u koll u fil-fatt it-tnejn li jintkom proset, proset. Tifmu ħafna fid-dranaċ, proset. Proset boys, mela l-aħħar waħda qabel ma ngħaddu għal break. Liema minn dawn il-pjaneti hija l-iktar waħda li tinsab il-bot mix-xemx. A. Jove, jiġifieri Jupiter, B. Nettuno, Neptune, C. Għandkom Saturno, Saturn. Taħsbu l-iktar waħda l-bot mix-xemx intkom għafastu litra B u fil-fatt għafastu litra B u koll u ħanaraw proset it-tnejn li intkom għandkom raġun li fil-fatt dan il-Neptune u koll emmi semiħor jajdulu. Tafuħ? Neptune jajdulu the ice giant u koll. Għax ovvjament jgħat il-bot mix-xemx fil-sistema solari tagħna, ovvjament tletin darba iktar il-bot mix-xemx mid-dinja tagħna. Hemm naqra kesħa. Proset, mela, ħanaddu għal break, għasir niġu lura wara break u aħna ħankomplu bl-istorja, l-xenza u l-ġeografija ma' Stella Maris Saint Agassin. U aħna din fuq edukattivu din nilabu ma' l-iskola ta' Stella Maris Saint Agassin u it-tnejn li huma qegħdin pari għandna 8 punti għalikom u 8 punti għalikom. Proset, mela, ħankomplu bid-domanda li jmiss. It-tarf tal-xhur tettoniċi fil-Mediterran u xifer distruttiv, xifer kostruttiv, jew xifer ta' kolluzjoni. Kollizjoni, skużawni. A, B, jew C. It-tectonic plates. Afsu A, B, jew C. It-tnejn għafastu, intkom għafastu A. U intkom għafastu A, ġifir jew ġibtu għatnej tajjeb, jew ġibtu għatnej ħażin, u fil-fatt ħanaraw. U r-risposta tajba kienet iċ-C. Tajjeb xifer ta' kollizjoni. Right, mela, li jmiss? Naqra xjenza. Liema ċelloli fil-ġisem għandhom x'jaqsmu direttament mas-sistema immunitarju? A. Iċ-ċelloli ħomor, B. Iċ-ċelloli bojot jew C. Il-pjastrini. A. B. jew C. U qed nara li t-tnejn għafastu, mela t-tnejn li jintkom għafastu il-B u ħanaraw jekk ġibtu x'ir-risposta it-tajba. Ħanaraw. U proset għax fil-fatt dawn huma ċelluli li jgħinuna nikkombattu infezzjonijiet u mard ieħor. In-numru 7 ta' qabel tal-aħħar. Madwar liema xmara kienu mibnija l-bliet ewlenin tal-Eġittu tal-Qedem. A. Tevere, B. It-Tamiġi, jew C. In-Nil. Fejn? Ħanaraw, u it-tnejn li jintkom għafastu iċ-C, ħanara kif ir-risposta tajba. U fil-fatt, in-Nil huwa, kif nafu, the longest river in the world. U tafu għalfejn kienu hekk joqogħdu ħafna viċin tan-Nil l-ewwel nies li kienu jagħmlu għandhom bżonn ilma u anki l-art ovvjament tkun iktar fertili għall-agrikoltura. Proset. Tal-aħħar. Dan ir-re Grieg bena wieħed mill-ikbar imperi tal-qedem u miet fleta ta' 32 sena. Dan min kien? Menelaus, Filippu l-ewwel jew Alessandru il-Kbir. Għandkom A, B, jew C. Min kien? A, B, jew C. Baqalkom 3 sekondi, 2 sekondi. Proset, it-tnejn għażiltu, iċ-C Alexander the Great u ħanaraw jekk kellkom x'raġun. U fil-fatt kien Alexander the Great li kien wieħed kien ġeneral tal-militar li it-tattiċi li kien juża dak iż-żmien għadhom jużawhom illum il-ġurnata u fil-fatt jasra mit vera żgħiru b'mit ma qas jafu mit xi deni forsi mal-arja jaħsbu, però mit żgħiru wkoll. Heh!
Kem ġibtu punti sissa f'din il-logħba? Mela, f'din il-logħba għad kompari, jiġifieri 14 il-punt għal Stella Maris u 14 il-punt għal Saint Augustine. Qabel ma ngħidilkom il-punti totali tal-lum infakkarkom f'dik il-competition fuq tvm.malta fuq Facebook page fejn hemmhekk tistgħu terpu board game grazzi lil BDL. U il-punteġġ totali reġa' qegħdin Stella Maris dawk iż-żewġ punti iktar minn Saint Augustine. Fil-fatt Stella Maris għandkom 38 punt u Saint Augustine għandkom 36 punt, però qegħdin viċini ħafna. Grazzi li ġejtu u aħna nkomplu b'edukattivi għadha.